jilħaq mhux tmut. Telefonata wara l-oħra, ilment wara l-ieħor. Kulħadd qed jaqsam magħna esperjenzi fejn pazjenti qed iqattaw is-sigħat jistennew fl-emerġenza tal-isptar Mater Dei minkejja li l-kundizzjoni ta' saħħithom kienet sejra lura. Panzjan jgħidilna li spiċċa qatta 18-il siegħa jistenna fil-waiting room tal-emerġenza. Li ma esperjenza jkollu jgħaddi minnha darba kull xahar e kif kawża ta' kundizzjoni li għandu jisofri minn infezzjonijiet fil-prostata. Għattajt 18 il-sija. U għaxajt mort xi xahar wara. U dom 12 sija. Nistenna. Etik, titaqbad it-triq u titlaq u tgħid tiġi Mut. Persuna oħra qaltilna li ħandet lil-omma l-isptar minħabba uġieħ kbir li kienet tissofri minnu fejn mhux tan li kellhom jistennew is-sigħat biex jinqdew iżda saħansitra ntalbu biex jistennew fil-karozza minħabba li l-waiting room tal-emerġenza kienet mimlija. L-emerġenza mifquwa bl-stretchers kienet asħallew nistennew hemmhekk jiġifieri fil-waiting area, mimlija stretchers kienet mimlija għax kien hemm fejn twoġġi letteralment jiġifieri. Daħallewna biex nistennew ġol karozza hemm minnhom ma nafx diżastru totali għalija ġifieri. F'dan il-każ, l-istennija kienet tant twila li l-pazjenta spiċċa tbati minn riperkussjonijiet għal dan kollu. Il-kawża li iċċam il-mostrana tmut għal kollox u minflok tneħħiet li kellha tneħħiet parti ikbar. Ġifieri daqs 15 centimeters kollox daqs riga żgħira mhux ċajta. Ħafna jinsabu frustrati għal mod kif is-saħħa tan-nies qed tkun kompletament injorata filwaqt li t-tobba u l-infermieri qed isofru minn pressjoni enormi minħabba li l-gvern mhux isolvi il-problema ta' nuqqas ta' staff. Qatt ma niftakar Ministru tas-Saħħa għar minn kisfen. Kristin Mamo għal Net News.